Ġena mill-isbaħ illum fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kif mal-wasla tagħhom is-16 l-atleta ta' Special Olympics sabu jilqawhom 20 ta' familjari u ħbieb. Entużjażmu fost l-oħrajn għan numru ta' midalji li ntrebħu 33 b'kollox. Matteos Muscat spjegalna l-esperjenza tiegħu u bi kburija wrina l-midalji li kiseb. Shot put, runner up again, 100 meters by 4 by relay, on 400 meters gold. It-tiżwieq ta' karattri differenti tinnutaħ minnu fih u jidher biċ-ċar kif din l-esperjenza flimkien mal-esperjenza sportiva saħħet il-karattri ta' dawn l-atleti. Maria James irringrazzjat lil bosta tal-għajnuna tagħhom u tissuġġerixxi din l-esperjenza lill-oħrajn. Laqwa li ma jaddawx qalbhom u ikunu b'saħħithom bħali u ikunu bil-figer li għaddin. Din l-esperjenza li l-inmixtutna offrit l-opportunità biex dawn l-atleti mhux biss jikkompetu imma anke jgħixu b'mod iktar indipendenti mill-ġenituri tagħhom. Sirna nafu li din kienet l-ewwel esperjenza ta' dan it-tip għal dawn l-atleti kif spjegatilna Rebecca li wkoll rebħet żewġ medalji u tissuġġerixxi din l-esperjenza lill-oħrajn. Yeah, this is my first time. And how was it? How did you feel while racing, while competing? I'm starting and I feel good. Kurjuża l-esperjenza ta' Gilmore li mit-tliet midalji li rebaħ l-iktar li jos mhijiex dik tad-deb imma dik tal-fidda u raġuni warajja għandha tispira lil bosta. Għax silver orejt lill-coach tiegħi li jiena tajt lill-training li tajt li nagħmel. Konna t-tielet post, ġietni ġrejt għal-ħajt għamilt mi kollox, daħħalt rasi u dħalt it-tieni. Dik hija memor nibqa' niftakarha. Nippreferi t-tieni post milli l-ewwel naf li għamil da kollox, da x-xogħol kollu. Anna Kalleja, direttur nazzjonali ta' Special Olympics Malta, innutat li grazzi għall-appoġġ kbir li jingħataw l-atleti kibru ħafna. U Special Olympics huwa dak li jrid jagħti wkoll mhux sports u medalji biss, imma huwa l-indipendenza tal-atleti ta' dawk il-persuni b'diżabilità intellettwali li jisma' kapaċi weħidhom, kapaċi jgħixu ma' ħaddieħor u Special Olympics dan jagħtihulhom. Xi ħaġa li nnutat ukoll is-Sinjura Michelle Muscat, President ta' Special Olympics Malta u Chairperson ta' Fondazzjoni Marigold, li nnutat kif l-atleti kellhom esperjenza jgħixu weħidhom mal-helpers tagħhom u jitalmu jieħdu ħsieb l-affarijiet tagħhom. U allura din hija esperjenza li jekk ma tirbaħx medalja, inti wkoll tkun kbirt. U għal-ġenituri tant jinkwetaw sa jsir minn uliedhom la jikbru. Dan ikun l-ewwel pass ħafna drabi biex huma meta jħarsu l-qudiem jaraw li t-tfal tagħhom kapaċi iva jfendu għal rashom għalhekk nagħtu s-sapport tagħna biex ngħinu ħafna aktar familji. Issa imiss li f'Ġunju li ġej pajjiżna jorganizza l-kompetizzjonijiet nazzjonali fejn jilqa' fih dan numru ta' atleti barranin.